Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Spiritu Santu Amen. Eżi sħabi, illum intaqajna fl-imkien madwar tarbija ta' Betlem biex rekutaku fil-qosor li l-bġar li għad saret. It-welid jixubu bin biex nsiruk fil-tajba u nħobbu aktar dak biex il-bridem parna u jgħid fostna il-verba mlejkari faktur mest qed ħabitavit in-nobis. U int uħeluċ kejken bombin, ħares lejja t-teveċ kejken palek. Dawar li muħi, kabbix li qalbi, imli bil-kuraġġ, birrik li mallum jurġu għadsetjak u misal ġużeb biex bdib il-kassier tijaj, nkun biex jisawa dak jintemid għal-mħabba tagħna u kien sijak nħobbuk. Attenti, kiet wasit il-meta żminijiet, fl-ħar xkejk fuq Galilija jismu Nażaret. L-biba tixri kiet ikun tilgħab f'kamrita fl-imkien ma' niesa kiet tortab tagħha li mlej għal-meġġiet il-Missija. Marija, għaxek ukoll minn sema xebba, għatlim li sema slaten, kiet wisq mraddisa u sirna Alla ħares leja u għazara sabiex kullum tal-ben tiegħu. Waqt jidabi kietu titlob, ikam taħmti bid-dieta sema, u dejlan Gabriel, il-bawt mis sema, u bl-gbar la wasimla, islima li bil-gazzi memrija, imlej miegħek, hekk inti xereta tid-dinja li bentalla. Fl-umila tagħha, Marija ħasib ma kienet żgħira di bħal din, imma jgħaridet tobdu volta talla, u għalek bil l-anġelu. Ikkonu minn iċkolti kelma tijak. Ndak il-ħin, jgħaxortu malla, ed-verbu ndajkar faktu mest, ed-habitavit il-nobis. Waqt li tabi kietu titlob, u li bintax il-brida mu bil-mananin taħna imħaj u jgħam il-fasn. Għaddew ta' xaxur dirġu sabiħa u ċisra Augusto għarra xieċen siment li fih kommessi s-suditi tijaw nżis mobil tijaw. Marija u Giuseppe biex kienu turika mantik l-Imperu Rumana. Marija u Giuseppe minn Nażaret Marija u Nażaret ma' Betlem biex huma kitbu wkoll. Kienu żmieli forsi ma jgħu tin li bentalla. Illi mdaxiet u t-triq, ma tlumx qalbhom, jgħuġu b'mal-bet, jgħu l-għerin, li kien jgħatu kien għal-imrieta dawk l-mħawi. Jitlu fl-għbatu fostom, la kien miftum ikun naħa, kien nidi l-aktar kenni u l-aħjar b'fevu ġumarijata t-dina Salvatur. Mek, ma jisib maċxut l-animali, u fi fuq t-tibet jgħu xubbin. Msaħam li sarata baqra mara u fi xibri ftitri li Marija provdit mill-fuqar tagħha. Kienu f'sil-lejl u dak il-lejl bidu ġenna. Din ma bħal dawlitu. Marija u Giuseppe nġadu l-arta ġisu li l-arma bniedem. Għax jgħla għata tarbija dak l-niexu tarbija fuq il-sabiħ ħelu. Din xkejkini jħelu t-tasaqleħ u tistampla blu taqtabaw tamħabbi sinċira. Tasimma u bibu kaplaqina, dan nirġi l-ġurta ġimma ma palu. Iġi għaxa l-aħbar l-raja li kien jaxu ma lejl mliħel taħħom. Ġinna tikum barta ferħi kbir li jekum il-popli kollha l-anġlu. Għatti tijatija l-madwaram u ma tlew bizza għaddix. Illum jitwiet il-Salvatur, l-ewwel kesta Senjur.
Marsibu tarbija imkisa fi ħriqi imqeda f'maxtura. U daqqa waħda mi jisibu ta' ġohra li kisan ta' dal-lejl qaddis. U bdew jittajru naħlu ħrej kantaw. Gloria l-Alla fl-ol ta' smewiet, il-paċi fl-ol ta' bidmin ta' rida tajba. U moraja xodja ta' bitlem u rru bil-dimen lejn lar. Isa waġu diffuż minn għardak li minn zbin ħellu ġimħabba mill-profeti mustem il-patriarki issa twilet. Tmorriġ bidejkum vojta, ħudu ma'kum nisbarref tal-mehla u frum id-dik tal-bija ta' sima. Inqummu ħana u koll, kantawlu. Flimkien marraja nikil fl-xutjat u għem nsibu l-om tijaw għal-kub tijaw ta' duraħ. Għem nsibu koll l-Giuseppe mikluf tifet imħabba mxut jadur li tarbija l-għadu ftwildet. Nżurnu koll u tubu xu bambin. Il-għas li m-mawfradat jaw fl-kidisa bikun li jom jammar nġibu rurna għiv jixraq. Il-maxxuqa tijaw ġilimna nabdu ġeġu tana u superior tana. Għallimna n-nedu paċenzja nsofru bil-qalb f'kemma waħda maxxuqa tijaw jalli għaskotu tal-lim l-aktar sabiħ meħtieġ għarruħ tana. Induru miegħu wkoll, nkantawlu. Ġesu, ħelu, bambin, xkejken tiegħi, ejja fuq qalbi u għamar miegħi. Jiena noqgħod miegħek korrit u bambin ħelu tiegħi jessit. Ġesu bambin, itfall ħarsa l-għod tiegħek u għarna nżgur madwarek. Bira kol knisa għazza tiegħek imexxija bil-papa u xerida mad-dinja kollha. Bira kol maħbu parċesu oftana u għajnu ħalbi għawa u blabiza ikompli ħares u jiddefendi d-drittijiet tal-kisa tiegħek. Sabiex l-ġiża Malta teppetixel il-fjamma fidi kattolika. Birek il-kulħat u parandin aswiħed birek lili tfajġ kik imparek. Ġikul flimkien nħobbuk fuq din l-art u niġu għawduk għal-dem fis-sema. Viva Ġesu Bambin! Viva Ġesu Bambin!
Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Nirringrazzjakom ħafna nagħtu ċabċipa oħra kbira li tfal ta' San Ġwan, tal-Kulleġġ Santa Chiara, skola primarja, tal-Peġin Sabiħ u lil Ġetro b'mod speċjali. Il-Ġetro nagħtuh ċabċipa kbira mill-ġdid. L-għanet nirringrazzjakom eżis tfal li qed tirrappreżentaw diversi skejjel. Nirringrazzjakom tal-li ġejtu għal din il-quddisa li biha fisem il-Malta Community Chest Fund u blajnuna tal-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-xogħol qegħdin inniedu l-kampanja Milied flimkien għal din is-sena. Insellem mod speċjali li Sur Edgar Preka li qed jirrappreżenta lill-eċċellenza tagħha il-President tar-Repubblika. U nitolbu ħafna liha anke f'dawn il-ġranet ta' impenni kbar u b'mod speċjali ftit ġranet qabel il-festa tar-Repubblika. Fil-bidu ta' kull qudies aħna nitolbu maħfra l-Ġesu, nagħmlu att ta' fiduċja fih li jafna jħobbna u jħenna lina. U flimkien se ngħidu talba li kien iħobb ħafna San George Preka u għajduha miegħi tfal. Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Jeħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Jitlaq quddiemek mulej it-talbum li qegħdin nagħmlulek biex dan is-servizz tagħna jwassalna biex niċċelebraw b'qalb safja il-misteru kbir tal-iben tal-Alla magħmul bniedem bl-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna. Amen. Se noqogħdu bil-qiegħda tfal ħa nisimgħu il-kelma tal-Alla. L-ewwel lezzjoni. Alla ġej biex isalvakom. Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżajija. Ħajfirħu d-deżert u l-art ħarra. Ħatitenna u twarrat l-art ċarrija. Bħarra nġis twarrat bil-kotra. Taqbes u tajjed bil-ferħ. Għax il-mulej ta' żbuħija tal-Lebanon, il-ġmiel tal-Karmel u ta' Saron. Huma tjaraw is-sebħ tal-mulej, il-ġmiel ta' Alla tagħna. Qawwu l-idejn mitluqa u saħħu l-irkobtejn imrieqda. Ejdu lil dawk ta' qalb imbeżza. Għamlu l-ħiela, la tibżawx. Għawnu Alla tagħkom, waslet il-vendetta, il-ħlas ta' Alla. Ġej biex jisalvakom. Imbagħad jinfetħu l-għajnejn il-għomja u d-dnejn it-torox jinfetħu. Imbagħad it-sopp jaqbad bħal ċerf u l-sin l-imbekkem jgħajjad bil-ferħ. Iva igelgel l-ilma fid-deżert u xmajjar jiġru fix-xari. Il-ramel jikwi jinbidel fadira u l-art nixfa fejjum tal-ilma u fejn ikunu jimirħu xakalli isir ħamila ta' qasab u bordi u jkun hemm triq kbira li sejħula triq il-qaddisa.
ebda mniġġes ma jgħaddi minna, u l-baraħ ma jġerrawx fiha, ebda ljun ma jkun hemm, ebda bima selvaġġa ma titla' minna, ma jkunux tinstabu hemmhekk. Iżda jimxu fiha l-imfidin bil-prezz. Il-mifdin tal-mulej jiġu lura, jiġu f'Sion jgħidu bil-ferħ. Il-għena jkun dejjem fuq rashom, semhom ferħ u għena, u jgħibu minnhom niket u tneħħid, il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali, ngħidu flimkien, ara Alla tagħna ġej biex isalvana. Alla tagħna ġej biex isalvana. Ħanisma' xi jgħid Alla l-mulej, għax hu jitkellem fuq is-sliem, jrib tassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu. Ngħidu flimkien. Ara Alla tagħna ġej biex isalvana. It-tiebu u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ħaq u s-sliem jitbewsu, is-sema mill-art jinbet u l-ħaq mis-sema jittawwal. Ngħidu flimkien. Ara Alla tagħna ġej biex isalvana. Il-mulej jagħti l-ġid u artna l-frott tagħha. Il-ħaq qudiemu jimxi u s-sliem fit-triq il-mixi tiegħu. Ngħidu flimkien. Ara Alla tagħna ġej biex isalvana. Il-mulej ġej biex isalva poplu tiegħu, ħinja dawk li jkunu lesti ħalli jmorru jilqgħuh. Alleluja, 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 alleluja. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Jum fost l-oħrajn Ġesu kien qiegħed jgħallem. Kien hemm bil-qiegħda madwaru xi Fariżej u għarif tal-liġi li kienu ġew mill-irħula kollha tal-Galilija u l-Ludija u minn Ġerusalemm. Il-qawwa tal-mulej kienet fih biex ifejjaq. U ġew xi rġiel iġorru wieħed mifluġ fuq mitreħ. Huma bdew ifittxu li jdaħluh ġewwa u jqegħdulu qudiemu. Iżda minħabba l-folla ma sabux minn fejn setgħu jidħlu bih. Għalhekk telgħu fuq il-bejt u niżluh bil-mitraħ b'kollox minn bejn ix-xorok f'nofs in-nies quddiem Ġesu. Meta hu ra l-fidi tagħhom qallu: Ħabib, dnubietek maħfura. Il-kittieba u l-Fariżej qabdu jaħsbu u jgħidu bejnhom u bejn ruħhom: Dan minnu biex jitkellem hekk? Din dgħawa. Għax min jista' jaħferhom id-dnubiet ħli falla waħdu? Imma Ġesu ara f'ħsibijiethom u qalilhom: Għaliex qegħdin taħsbu hekk f'qalbkom? X'inhu l-ħfef? Tgħid dnubietek maħfura? Jew tgħid u imxi? Mela biex tkunu tafu li bin il-bniedem għandu s-seta jaħfer id-dnubiet fuq l-art, qal lill-mifluġ: qiegħed ngħidlek, aqbad friexek u mur lejn darek. U dak minnu fih qam qudiemhom, qabad il-friex li fuqu kien mixħut u talaq lejn id-dar ifaħħar lil Alla. U l-koll baqgħu mistaġba u bdew ifaħħru lil Alla u mtlew bil-biża' u bdew jgħidu: Rajna ħwejjeġ tal-għaġeb illum. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu.
It-tfal tal-iskola primarja ta' San Ġwan irrakkontawlna il-ġrajja tal-miliet. U Ġetro kemm il-darba uża sentenza li kien iħobb ħafna jirrepeti wkoll San George Preka. Verbum Dei caro factum est. Anzi Ġetro komplija ed abi David in nobis. U Ġetro stess spjeganna xi jfissru dan il-klim bil-Latin. L-ewwel dal-klim minn fejn ġej mill-Vanġelu skont San Ġwan, l-ewwel kapitlu l-vers 14. U jfisser hekk li bent Alla sar bniedem u għammar fostna. Sar wieħed minna anke bħala bniedem. Tantu hekk li meta ġew biex semmuh bl-isem li kien għażel l-Anġlu Gabriel u li kien qalu lil Marija l-mama ta' Ġesu u għalila inti semmih Ġesu għax hu jsalva lil bnedmin kollha. Ġesu hekk tfisser Alla isalva. Imma aħna niftakru wkoll li l-profeta sekli qabel kien qal li dit-tarbija li titwielet mix-xebba ikun isejħula Emmanuel, Alla magħna. Mela Ġesu għandu dawn l-ismijiet eżies. Meta aħna niftakru li l-ibent Alla sar bniedem u għammar fostna, niftakru li hu Alla magħna. Tini xi ħaġa li nixtieq li niftakru f'dan il-miliet. Li Alla għammar fostna meta sar bniedem, sar tarbija biex ikun magħna dejjem. Għax ismu Emmanuel, Alla magħna. Fil-bidu tal-peġin sabiħ waqt li qed jitkellem Ġetro, it-tfal fakruna fl-Anġlu ikellem lil mama ta' Ġesu lil Marija. U jgħidilha islim għalik Marija mimlija bil-grazzja. Il-mulej miegħek. Mela l-mulej huwa anke ma' kull wieħed waħda minna meta jsejħilna biex nagħmlu xi ħaġa ta' ġid. Il-kelma li għall-Anġlu lill-Madonna fil-Kotba Mqazza insibuha kull meta Alla jrid jagħti missjoni speċjali lil xi ħadd jitolbu jagħmel xi ħaġa ta' ġid. Dejjem ifakru jiena miegħek, il-mulej miegħek. U hemm kelma oħra li jħobb jgħid il-mulej u l-Anġlu qala wkoll lill-Madonna lill-mama ta' Ġesu la tibżax. Qala wkoll lil San Ġusepp. Ġesu stess jgħidha lid-dixxipli tiegħu, jgħidha lil San Pietru la tibżax. Mela aħna nagħmlu kuraġġ u nitolbuh biex meta jsejħilna aħna nħossuh magħna u ma nibżgħux. Intom se tippreżentaw offerta wara din il-qudiesa biex ngħinu lil ħafna nies fil-bżonn. U aħna wkoll ngħidulhom il daw in-nies li jibbenefikaw mill-Malta Community Chest Fund immexxi mill-President tar-Repubblika il-mulej magħkom imma aħna wkoll magħkom.
Għax ħafna drabi l-mulej jkun magħna permezz ta' xulxin. Kif se nħossu miegħi il-mulej jien? Inħossu miegħi meta niltaqa' ma' nies li tassew jixtiequli l-ġid u jħobbuni. Il-mulej kun qed jinqeda bihom biex kontinwament ifakkarni la tibżax jiena miegħek. U għalhekk nitolbu biex anke l-għajnuna li nagħtu ħafna nies dan ix-xahar se jkunu ġenerużi u jagħmlu sew. Imma dik il-ftit li nagħtu ejjew nagħmluha xi ħaġa iżjed profonda. Aħna magħkom m'intomx weħidkom la tibżgħux. Kemm tkun ħaġa sabiħa li aħna meta ngħinu l-xulxin dan ikun il-messaġġ li rridu nagħtu. M'intix waħdek. Aħna qegħdin miegħek la tibżgħax. Se nqumu bil-wifqa u nippreżentaw it-talb tagħna lill-mulej. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek u eħlisa minn kull fixkil biex twassal dejjem il-bxara tajba tas-salvazzjoni lil bnedmin kollha. Ejja mulej Ġesu ħassalvana. Nitolbu, ismana nitolbuk mulej. Sejjaħ fih dan il-Knisja tiegħek il-bnedmin kollha ta' rieda tajba u għatihom li jarfu l-verità sħiħa tiegħek ħajqimuk bħala sietu mulej. Nitolbu, ejja mulej Ġesu ħassalvana. Ejja mulej Ġesu ħassalvana. Għat il-mistriħ ta' dejjem lil ħutna l-mejtin biex id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom u jistrieħu fis-slim. Ejja mulej magħna, ejja mulej Ġesu ħassalvana. Ejja mulej Ġesu ħassalvana. Fejjaq lil minu marit, qawwi l-qalb ta' minu dajjef, farraġ lil minu mnikket u aħfer lil mitinbin biex meta tiġi kulħadd jilqak bil-ferħ u lena. Ejja mulej Ġesu ħassalvana. Ejja mulej Ġesu ħassalvana. Wettaqna bil-grazzi tiegħek ħalli meta tiġi nimtlew bil-ferħ għax naraw it-tjieba u l-imħabba bla qis tiegħek għalina. Nitolbu, ejja mulej Ġesu ħassalvana. Ejja mulej Ġesu ħassalvana. Nitolbuk mulej til-qalb tagħna u tibgħat il-libnek tassew fil-qlub tagħna ħajsalvana. Int li tgħix is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ah
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lejn minn idejh is-sagrifiċċju għat-tifħir il-glorja ta' ismu ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqamu lej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti nnifsek tajt u għamel il-qima li natuk bihom fuq l-art tħejjina għal frott tal-fidwa li int tatina fis-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Li ħabru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-om verġni stennietu bl-akbar għoża. Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal. U jiet jatina li bil-ferħ nitħejjew għal-misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġlu mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema. Intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbirek min ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull dussija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati, bħal ħobż, rat il-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' rat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan u l-misteru tal-fidi. Nixteħtu fl-art bil-qima, nixteħtu fl-art bil-qima, nixteħtu fl-art bil-qima, Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana un qudiemek biex naħduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li jaqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek u ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien il-Verġini imqazza Omma Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu
il-kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Ixtijak jassaltna għawa glorja għal-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li intrid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem tal-dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu. Danu li neħi d-nubiet tad-dinja, ħenin dawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Because the world is waiting, waiting for one child. Black, white, yellow, no one knows. But a child that will grow up
and turns tears to laughter, hate to love, war to peace, and everyone to everyone's neighbor. And misery and suffering would be words to be forgotten. It's all a dream, an illusion now. It must come true, sometime soon, somehow. All across the land dawns a brand new morn. This comes to pass when a child is born. This comes to pass when a child is born.
Nitolbu. Għamil mulej li l-misterja l-jom inġbarna jkunu taġġi tal-ħina, għallimna bjom inħobbu l-ħwejjeġ tas-sema u li fil-mixi tagħna fost dak kollu li jgħaddi, minn din id-dinja stess nintrabtu ma dak li jibqa' għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu. Nixtieq nirringrazzja ħafna li żewġ korijiet u nsellim mod speċjali żgħażagħ tal-Junior University College Choir u anke lill-Maestro. Grazzi ħafna. U grazzi lilkom ukoll il-kor ta' tfal li żejjintu dil-okkażjoni bil-mużika. Ippermettu li neġgħu nagħtu ċabċipa li tfal ta' San Ġwan għall-iskola primarja li l-ħabib tagħhom Ġetro għall-pageant sabiħ li għamlunna. U nirringrazzja wkoll it-teachers, l-istaff, il-ġenituri tagħhom ukoll min jaf kemm ħadu paċenzja u fl-istess ħin xogħol biex iħejjuhom. Nirringrazzja ħafna l-iskejjel kollha li ħadu sem u nawguralkom bil-qalb miliet tas-sew ħieni. Il-paċi magħkom, il-miliet it-tajjeb.